jtir bil-ħeffa fuq il-fjuri kollha l-wien u staqsejtu x'kienet jagħmel daqshekk kmieni f'dak il-ġnien għalli din id-dinja tiegħi hawn tassew ninsab ferħan kif qatt nista' jien xi darba minn dal-fjuri nkun xeban. Ara ftit kemm hawn kuluri, kemm hawn xtieli kollha sbieħ. Ara l-frijaj kif jitbandlu malli tagħmel żiffariet. Għamilt bib mal-lejja l-oħra illi jgħixu f'dan il-ġnien mal-ħanfusa mal-baħrija mal-ġurati u d-dubbien nieħu gost nisma' l-għasafar fil-għaxija qalb il-frijaj għax għalkemm mhumiex insetti dawn ukoll huma ħbieb tiegħi.